Argument bejn żewġ żgħażagħ ħalla wieħed minnhom mejjed f'dak li huwa l-ewwel omiċidju tas-sena. Il-ġlieda seħħet il-ħamis filgħaxija għal ħabta tal-10 fit-triq it-Tiġrija fil-Marsa fiż-żona qrib il-pont. Tim mediku li wasal immedjatament fil-post sabiex jagħti l-ewwel għajnuna lill-vittma sab li żagħżugħ mitluf minn sensieħ u wiċċu l fuq fadira demm. Sfortunatament, ir-raġel kien iċċertifikat mejjed ftit mumenti wara li wasal l-isptar Mater Dei. Il-vittma li hu mill-Ghana kellu 23 sena. Il-Pulizija konfermat li fl-argument intużat sikkina u li l-kawża tal-mewt kienu l-ġrieħi li sofra permezz ta' din l-istess arma. B'kollox iż-żagħżugħ kellu 3 feriti. Aktar tard mal-lejl għall-ħabta tas-1:09 ta' filgħodu, il-Pulizija ċirkondat residenza fi triq Azzopardi l-Ħamrun wara indikazzjonijiet mogħtija lilhom dwar min possibilment kien l-aggressur. Dan wara li r-raġel intaraf minn xhieda li kien hemm fil-post waqt l-argument. Malli ra l-Pulizija suspettat tela fuq il-bejt ta' residenza u prova jaħrab billi jaqbes minn bejt tal-ieħor bil-Pulizija ta' Rapid Intervention Unit jirnexxielhom iżommuh. Ir-raġel li huwa wkoll mill-Ghana u li għandu 25 sena inżamm arrestat fl-Assa tal-Ħamrun. Waqt it-tfittxija l-Pulizija sabet ukoll l-arma li allegatament intużat f'dan id-delitt. Is-sikina kienet mormija qrib xi siġar ftit metri bogħod minn fejn ġie arrestat is-suspettat. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Gabriella Vella.